Il-mistoqsija minu Alla għal-bniedem kienet dejjem sfida interessanti. Da bniedem prova jifhem ir-relazzjoni ta' bejn Alla u l-bniedem waħdu bil-moħħ tiegħu biss wasal biss fix-xejn. Seta' jgħid biss x'mhuwiex Alla. Alla li jaf din il-limitazzjoni tal-bniedem, aħna li aħna biss ħolqien il-ħalliq tagħna u rjena u minnu. Dan urjulna permezz ta' ħafna modi u ħafna mezzi, mod speċjali permezz ta' Ġesu. Alla li sar bniedem. Liben ta' Alla nnifsu. Li ma dan Ġesu nistgħu nirrelataw miegħu. Ġesu rjena li Alla huwa il-missier tagħna u li lan ta' ħajjitna huwa li aħna insiru nixbħu lil dan Alla. Għax dan Alla huwa Alla tal-ħajjin u mhux tal-mejtin, Alla tal-preżent. Jekk dawn il-videos qegħdin tħossuhom li huma ta' ġid, ħafsu fuq like. Jekk tixtiequ tkunu tibqgħu tiġu aġġornati, ikklikjaw ukoll fuq subscribe. Tinsewx ukoll il-qampjena.